Il-mod kif gvern jitratta lill-aktar pazjenti vulnerabbli b'kundizzjonijiet ta' saħħa mentali huwa kejl taċ-ċivilizzazzjoni u l-umanità tas-soċjetà. Malta fadlilha ħafna x'taqdef. Hekk istqal l-editorjal tal-Journal Times of Malta li jitkellem dwar l-istat prekarju li jinsab fih l-isptar għall-kura ta' pazjenti b'kondizzjonijiet ta' saħħa mentali. L-editorjal jirreferi għall-istqarrijiet reċenti ta' dak li sa ftit ta' żmien ilu kien iċ-Chief Operations Officer tal-Isptar Monte Carmeli, Paul Dalli. Fit-tweġibiet li tal il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, Dalli qal li hu kien ixxukkjat bil-kundizzjonijiet miżeri li kienu jinżammu fihom il-pazjenti ta' dan l-isptar. Fost l-oħrajn u semma kif dawn il-pazjenti kellhom jinħasslu bil-ma kiesa inġazzat fix-xitwa għax is-sistema li ssaħħal l-ilma kienet imkisra. L-editorjal ikompli jgħid li l-istqarrijiet tal-ex Chief Operations Officer tefgħu dawl fuq il-kondizzjonijiet medjevali ta' din l-istruttura li tospita fiha madwar 400 pazjent. L-Isptar Monte Carmeli tħalla jiddeterjora sal-punt li issa madwar 75% tal-binja għandha strutturi temporanji tal-metall li qed iżommu s-soqfa milli jċedu, filwaqt li partijiet oħra tal-isptar kellhom jingħalqu minħabba biża' ta' ċedimenti. Dan bir-riżultat li għadd ta' pazjenti intefgħu imrassa fi swali oħra. Is-sitwazzjoni tanti gravi li hemm pazjenti li diġà se jinħarġu mill-binja għalkemm m'hemmx ċertezza x'se jiġri mill-bqija tal-pazjenti li hemm rikoverati f'Monte Carmeli.